Bħala parti mill-attivitajiet marbuta mar-Randan u l-Ġimgħa l-Kbira se jattella l-avveniment Kwareżima, programm ta' attivitajiet fil-Palazz tal-Verdala fil-Buskett. Mifrux fuq jumejn, Kwareżima se jinkludi esibizzjonijiet, programmi mużikali, kunċerti u diskussjonijiet minn studjużi. Id-direttur artistiku ta' Kwareżima, Brian Bonnici, qal li l-idea kienet li l-programm ma jkunx wieħed repetittiv u li l-binja tal-Verdala tospita diversi attivitajiet u tkun villaġġ ħaj tal-elementi kollha li jsawru l-ġimgħa mqazza. U mbagħad xi ħaġa interessanti f'dan l-ambjent is-sibt filgħaxija se jkollna wkoll toma tal-proċessjoni s-sewda li ssir fil-Birgu. Allura f'ambjent mudlam, f'ambjent li żgur se jippresta ruħu fuq ħadkun l-ewwel darba li l-proċessjoni s-sewda ħad toħroġ mill-Birgu tiġi hawn. Il-binja sħiħa ħad tkun mimlija b'talent, imwiegħed tal-Apostli, il-xogħlijiet ta' Smith, il-life size. Xogħlijiet artistiċi, abbozzi minn artisti, juri u avveniment li fih ħafna xogħol. Fid-diskors tagħha l-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono spjegat li l-palazz se jkun miftuħ, bekk jekk ikun b'nazzi il-pubbliku jkun jista' jgawdi l-ġonna tal-Verdala. L-iskop huwa dejjem l-istess biex ikollna iktar fondi mingħajn inkunu nistgħu ngħinu u din l-attività li se tkun fuq jumejn għandha t-tema tar-Randan u tal-Ġimgħa l-Kbira. Jien nappella l-poplu għamlulna kuraġġ, irrikorru ħalli dejjem ikun hemm mnejn nagħtu l-għajnuna. Iċ-Chairperson tal-Malta Community Chest Fund, Sina Buġejja, qalet li l-biljett li huwa biħlas iservi għal ġurnata sħiħa. Kwareżima se jsir fis-7 u 8 ta' Marzu u jibda mid-9 u nofs ta' filgħodu u jibqa' għaddej sa filgħaxija.